Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Uff, mhux tidħolli sew din il-ġaketta? Qed tiġini kbira. Ara kmiem. Tgħid għaliex. Hello tfal! Intom tafu għaliex? Iva, jista' jkun qed tfadalli biex nikber fiha. U allura mhux qed tiġini kif suppost. Ara kemm kbira. Forsi jekk nikol ħafna nixrob il-ħalib u l-ilma u norqod kemm suppost, ġismi jkber ftit ieħor. Ara kieku kienet iżgħar il-ġaketta. Laqqas kienet tidħolli? Imma kbirt u fadalli x'nikber ukoll. Intom ukoll kontu trabiċ kejknin darba? Kontu toqgħodu f'idejn il-mama u l-papà. Nissa kbirtu. Issa tafu timxu, tiġru u titkellmu wkoll. Kif jiġri dan? Bħal pjanta li tikber bl-ilma u x-xemx, aħna nikbru bl-ikel tajjeb u l-irqat. Ġurnata kwieta ġewwa d-dar ta' Zizi. Kulħadd mar jistrieħ xi ftit wara l-ikla ta' nofsinhar. Imma Tetu qed jipprova jilħaq ir-robot tiegħu fuq l-iskaffa l-għolja. Tetu ma jistax iġib il-kaxxa biex jitla' fuqha u jilaħħaq. Qed jipprova jqum fuq panat subajh. Ups, ma jlaħħaqx. Jipprova jaqbes. Xorta ma jlaħħaqx. Tetu jħares lejn idejh u saqajh. U jagħmel wiċċ imdejjaq. Jaħseb li għadu żgħir wisq. Irid ikun kbir bħal Nannu Mario. Tidħol baba. Baba tara lil Tetu mdejjaq u hi titbissem. Baba taf sigrid biex tferħu. Bat lil Tetu min idu u tieħdu ħdejn il-koxxa tal-bib. Hemmhekk mal-injam hemm ħafna linji mpenġin bil-lapis. Din hija r-riga ta' tkabbir. Baba turi lil Tetu linja baxxa ħafna, qrib l-art. Daqshekk kont inti meta kont tarbija? Qed tgħidlu baba, kont żgħir ħafna. U issa, baba tgħid lil Tetu, idur mal-ħajt u jqum dritt. Tieħu lapis u tagħmel linja ġdida fuq ras Tetu. X'differenza bejn il-linja tat-tarbija u l-linja tal-lum kemm kiber kważi d-doppju. Tetu jħossu kburi ħafna. Mhuwiex żgħir qed jikber kuljum. Baba, tagħtih sellum żgħir biex jilħaq ir-robot. Tarbija. Tifel. Tikber. Saħħa. Nilab. Xieġmil tara kampanja tħaddar u l-li kol maħdumi tilmaħ xi pjanta biwra sabiħa forsi xi siġra kollha frotni irrid siġra li tagħmel frott kbir ta' kull kulur isfar ħadran aħmar u blu għax din is-siġra li tin il-ġuġu. U kull siġra rridu nħarsuha għaliex kollha huma ta' ġid. Il-kien joffrulna mix-xemx u x-xita iżda hemm siġra li veru rrid. Irrid siġra li tagħmel frott kbir ta' kull kulur isfar ħadran aħmar u blu
Issa, ejn labu logħba. Ħanejt xi ħaġa biex nesprimi xirrid u intom tridu tgħiduli min jgħidha. Jekk hux tarbija jew tifel kbir. Tlaqna. Meta nkunu rridu l-ħalib, nibku we. Min jagħmel hekk? Tarbija jew tifel kbir? Tarbija, proset! Meta tibda tikber u titgħallem titkellem, tkun tista' tesprimi ruħek aħjar bil-kliem mhux hekk. Ma, tissessajja li xi ħaġa hekk jogħġbok. Issa, min jista' jsuq ir-rota jew l-iskuter? Vrum! Tarbija? Le, x'tarbija? It-tarbija tkun qiegħda fis-siġu ta' trabi, mhux hekk. Mela min? Tifel kbir, proset bħalkom. Min jista' jgiddem tuffjaħat qarmeċ? Crunch! Tarbija għandha snien? Le, għadha bla snien. Tieħu l-ħalib biss, mhux hekk. Imma intom tfal għandkom snien b'saħħithom u tistgħu tiklu tuffjaħa blina. Bravi! Tafu tagħmlu ħafna affarijiet li qabel ma stajtux tagħmlu u iktar ma jgħaddi żmien ser ikun hemm iktar affarijiet li tkunu kapaċi tagħmluhom. Kif? Kul il-ħaxix? Ixxob l-ilma? U l-aktar ħaġa importanti, orqod kmieni. Għax meta torqod, ġismek jikber. Staqsu lill-mama u turikom ritratt ta' meta kontu trabi biex taraw kemm kbirtu. Narakom għall-avventura li jmiss. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darboħra ngħidu merħba, mallum saħħa ciao ciao. Darboħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ciao.